li nkunu qegħdin ukoll nurhomkom fuq il-paġni tagħna tal-medja soċjali li tkunu tistgħu terpuhom fl-aħħar ta' din l-iskeda propju f'Ġunju. U issa wasal il-ħin sabiex il-aħħaq hawnhekk miegħi drum roll Ramona Attard. Hello il-lejla tajba! Kif inti? Tajjeb ħafna. Dakla, have a seat, have a seat. Xi ġmilta diska ra ma żilt li. Iva, diska ta' ġobni ħafna. Kien ta' ġobni. Għandha xi meaning partikolari, imma x-woman of the world, ifhem. Il-meaning li għadda hija about empowerment, li tagħti s-saħħa lin-nisa huwa suġġett tal-qalbi ħafna. Suġġett li naħdem ħafna fuqu, inni naħdem fuqu minn dukon ġurnalista u l-politika t-tieni arena oħra sabiex inkun nista' naħdem fuqu. Eżatt, isma' qed insemmu l-politika minn dukon żgħira kont inklinata hekk lejn l-affarijiet ta' politika u ġurnaliżmu. Skont xi tfisser politika, jiena lija l-politika hija suġġetti varji, qosma varji li toħlom li pajjiżek jew in-nies ta' madwarek jimxu l-qudiem. Jekk ngħidlek hekk minn dukon żgħira kienu joġbuni affarijiet li huma ta' liġi, affarijiet li huma ta' pulizija, jiena missieri huwa pulizija irtirat. Jiġifieri kien jisu pass pass. Imbagħad beda jinteressani ħafna il-ġurnalizmu, id-dinja tat-televiżjoni. Ovvjament ġejt il-One kien it-tieni stazzjon li ħdimt miegħu u l-ewwel kont naħdem mal-favorite channel mbagħad mal-One. Okej. U spiċċajt ukoll fid-dinja tal-politika. Ekku. Ifhem naħseb isu kważi kważi l-ewwel pass dejjem ikun l-ewwel tmur għall-ġurnalista u mbagħad wara tkompli wkoll l-ewwel qed inkalla fir-rigward tiegħi però ma qatt ma ħares lejn il-ġurnaliżmu bħala stepping stone għall-politika. Il-ġurnaliżmu jiena kien il-full-time job, il-professjoni li meta kont żgħira kont noħlom biha. Meta kont żgħira kont xtaqt nagħmel tliet affarijiet li kien ġurnalist, spettur tal-pulizija u avukat. U spiċċajt għamilt snejn minnhom, ġurnalist u llum il-ġurnata, ġurnalista u llum il-ġurnata avukata, spettur kont ħanamela, ġuri l-ewwel meta kont ħanmur għall-pass li jmiss wara l-favorite channel, kont applikajt u għamilt it-testijiet kollha spettur, kienu aċċettawni. Però mbagħad batuli mill-One li kienu qed jaċċettawni bħala ġurnalista u għażilt il-ġurnalista. Isma' spettur ukoll hekk kien jonqosok tkun għax ħanajlek inti diġà biżi ħafna bħala persuna. Aħseb wara kieku għandek xogħol ieħor għax li qaluli Ramona li inti il-ħin kollu għaddejja ma tiqafx. Ovvjament għandek familja wkoll apparti l-professjoni tiegħek u importanti jekk tkunu ħadd tiltaqgħu ma' Ramona. Xeridu namlu Ramona li batulek? Calendar appointment. Calendar! Jiena bximot, jiena bil-mobile miħaj u nibda nara, nibda nipjana anki, per eżempju, s-sebt jew il-ħadd nibda nipjana l-ġimgħa li jkolli, nara skont il-mobile, once li għedin hemm, bximot ħallaħħom. Eżatt. Bximot hemmhekk you are safe ħallaħħom. Jekk ma jkunux hemmhekk problema, ġifieri lili tibgħat lix biss nistgħu nintaqgħu għada, ovvjament fil-professjoni privata nimlihom jiena. Imma min jaf nisew tgħidli x'ħan nintaqgħu għada mill-ewwel. Isma' tajjeb għalik għada ħares ma ngħidu iva tajjeb ħanibatlek kalendar mill-ewwel. Ija u mhux għalhekk biss għal kollox tagħmel kalendar invite x'hekk. Għal kollox. Isma' bejn it-tnejna daqsxejn l-istess bħalek. U meta kont qed nitkellem ma' kollega tiegħek u b'dettajli dwar din il-ħaġa għattilha jiena anke biex nqaxxar il-leħja. Vera, indaħħala kalendar, indaħħala bil-kalendar tiegħi guys. Inkella ninsa, u m'hemmx tagħmel. Għaluli wkoll ovvjament inti l-professjoni tiegħek ta' avukata li alla ħares ikollha raġun u tipprova toħodula. Għax tibqa' rem inti. Ara, jiena ovvjament kemm il-professjoni tiegħi u kemm fil-politika wkoll inti trid in-nies li jifhmuk. U li dak li tkun qed tara inti l-messaġġ li tkun qed taħdem għalih jasal għand in-nies. U għall-grazzja tal-Alla s'issa dejjem wasal għand in-nies. Minix it-tip ġellieda, jiġifieri, naf inkun konfrontattiva, però dejjem nipprova t-triq tal-paċi. U minix it-tip li noqgħod nippika għax naf li bil-pika ma timxi mkien. U dejjem ikun f'moħħi fid-dragward fejn irrid nasal. Jiena għalija dak fejn irrid nasal ejja naslu hemmhekk flimkien. Bil-piki ma naslu mkien. U piki xi kultant nara sfortunatament li ma joslu għal imkien. Ma fil-każ issib it-triq tan-nofs għalmelu.
xek, ġifieri. Jew tri oħra. Jew tri oħra fuq. Tara, ngħidlek ma' avukat qed inħabba tal-lume, għandix nagħmel, għandix nagħmel. Ammorru daqsxejn isarrem hawnha hekk tad-dar hemm. Fil-faċendi ma tantx inħobbu nagħmlu hu smajt jien. Le, jiena qatt ma kont inħobb nagħmel il-faċendi. Qatt ma kont inħobb innadda fid-dar, qatt ma kont inħobb nagħmel is-sodda, qatt ma kont naf ngħaddi, nibża' ngħaddi. Jiena inħobb insajjar ħafna. Nitkellmu fil-fatt. Insajjar inħobb. U li jkun hemm bżonn imbagħad ovvjament inwassal it-tfal fejn ikollhom imorru. Imma l-faċenti dejquni narhom jiena nibda għandi sħabi jgħidu li ara xi pjaċir il-ġimgħa wara nofsinhar. Aħ, kemm nieħu gost, inkun waħdi noqgħod innadda fid-dar, noqgħod naħseb, jiena nieħu gost, noqgħod fuq is-sufan nara xi ħaġa jekk ikolli ftit ħin waħdi. M'għandix dawk il-pjaċiri le. Le, naqblu sewwa, naqblu, naqblu. U għalhekk għandna l-kumdità, ġifieri għandna r-robots, għandna d-dishwasher hija. Saħseb nibdew. Isma' darba għandek storja daqsxejn dwar fenek, mela, ħanibdew minn hawnhekk, stidint il-ħbieb tiegħek id-dar. U mortiġ trifenek li vera baqa jissemma parent li għada l-fenek, skin ġara da kienar. Da konna grupp taħbib, naf minn għalilek l-istoria. Da konna grupp taħbib kolla singles, insertajna kolla singles, kolla oriġinajna mill-wan. Sewa. U konna f'dik il-fazi ta' ħajjitna. Allur, u konna f'dik il-fazi ta' ħajjitna fejn kolla singles imma tibda tara nista' madwarek jiżewġu jkollhom il-babies u jiena hemm single. Allura konna nintaqgħu ħa noħorġu flimkien. Konna jiena u dawl erbgħa tlieta oħra. U darba minnhom ftehemna biex imorru fl-appartament ta' wieħed minnhom u għedtulhom ħan nagħmlilkom il-fenekien. U xrajt fenek immarinat. Jien kull ma għamilt sajjartu, ma dal-fenek vera kien jinten, vera kien ħażin, vera spiċċaw jiftħu kull imkien, it-twieqi kull imkien, u bdew jajru lili li ma nafx insajjar. Imma fil-verità, probabilment jekk issaqsihom tgħidu it-tort tagħha ma sa ma tajrilux sew, imma vera u bdew jgħidu li da meċċi jumejn hemmhekk ir-rieħa dal-appartament. Kienet pjuttost b'saħħitha r-rieħa. Kien hemm qattusa li kienet dan il-persona li konna għandu li qabżet x'imkien ieħor u bdew jgħidu ħabba r-rieħa u mbagħad. Il-qasel qattusa u mbagħad kellu jmur għand il-ġari ġbor din-qattusa. Dal-Felix x'għamel revoluzzjoni. Revoluzzjoni. Isma' Remowna, ħammur għall-waffa qasira ta' riklami, meta niġu lura, il-partner ta' Remowna li bi-storja meta darba u sifer u kellu bżonn iħalli l-kelb ma' xi ħadd. U għafdel ir-Remowna. Ħammur għall-waffa qasira ta' riklami po' hemmhekk. Qiegħed fil-kumpanija tal-President tal-Partit Laburista Ramona Attart u ovvjament qed insiru nafu daqsxejn hekk aktar mill-viċin Rama normalment naraw dejjem hekk jmin mhux għax m'intix serja ta' fil-verjetà imma ovvjament ikollok tkun serja vera f'dak ix-xogħol jiġifieri illum qed narawk minn aspettiva hekk aspettattiva differenti differenti. Qabel ma morna r-riklami tkellimna dwar di ta' dog sitting li għaf dawlek kelb Ramona. Għafdaw li l-kelb tagħna fil-verità. Sewwa, qed terġa' kien tagħkom it-tnejn. Ta' il-kelb huwa tal-familja Mitch. Il-maġġor partner tiegħi għalih qed jgħid. Għalih imma qisu awtomatikament endru l-iktar li jieħu ssibu. Sewwa. U mhux jiena. Għax jiena ġeneralment demna sal iktar tard minnu, id-dar allura jħidul, mixjiet, jagħmlu jiekolu. U minħabba xogħol tiegħu ġieli jkollu jsiefer ħafna jiem, speċjalment meta jkun barra mill-Ewropa, 12 ġurnata, 15 il-jum. U dawk fuq ikollhom naqra iktar pressjoni dawk il-ġranet għax minħabba tliet tfal ix-xogħol. U speċjalment fil-għodu problema, rankatura, jiena nqum kuljum fil-ħamsa nqes ħamsa ta' fil-għodu biex għax sa' kemm il-lest titfal jgħaddi l-vanna l-ewwel waħda l-kbira fis-sitta u kwart ta' fil-għodu. U mbagħad tnejn l-oħra jgħaddi ftit iktar tard is-seba, imma dak il-ħin inkun ġlieda kontra l-ħin literalment, literalment. U kien hemm it-tewmin u mbagħad tat-tewmin jasal f'xi seba per is-seba' u nofs. Imma it-tewmin dejjem ikunu jridu ż-żar xin ħan uħorġu nqalalhom xi ħaġa. Jew iridu xi ħaġa biex jinaqru fil-van. U qed nara l-van miskin qed jistenna barra.
U daw iż-żewġ titfal, il-bib miftuħ, qed naġġel, u jwaqqaf it-traffik wara ħdha l-van biex iwaqqaf għalija. U f'daqqa waħda nara li insejt li kelli l-kelb miegħi. Insejt u nara li dal-kelb jaħrab, jiġri, waqqaf il-talvan qed lu sorry kont nisib it-tfal ħammur wara l-kelb għax qed min nafsi ngħid lill-Andrew. U mbagħad ġrejt ftit u ġabaruli wieħed miskin li rax il-kelb u naqa' kbir. Sewwa. Imma ifhem issa ċisa li qed tgħid li l-istorja xoqa li ħalli lilha tirrakkonta lek ma kellek ġaq sektor sewwa għax ovvjament kont qed tagħmel affarijiet oħra. Forsi stajna nbexxu daqsxejn il-bir. Ekku. Eex taħseb. Li kieku ftakart li kien hemm il-kelb dak il-ħin waħdu. Eżatt. Smajt ukoll li klaustrofobik inti hemm. Ija, jiena klaustrofobik ħafna. Jiġifieri wieħed mill-biżat tiegħi li nagħlaq x'imkien, jiena laqas meta kont żgħir qatt ma lbist maskla. Vera? Qatt ma meta pruvajt nagħmel xi tip ta' diving dejjem ħassejt il-maskla tissoffokani. Il-laħwa. Nibża ħafna nibża mill-klaustrofobija u nibża wkoll li pereżempju jkunu qed jagħmlu li xi operazzjoni u nibqa' mqajma x'darba kont rajt filmek u bqajt impressjonati dawk iż-żewġ biżgħat tiegħi. Imma pereżempju ġolift titlaw? Le, ġolift nitla. L-iktar meta ikunu eżatt ma wiċċi l-affarijiet. Sewa, kellek problema mela fiż minn il-Covid għax kellna l-maskli li nkollu ma wiċċna. Problema kbira, ħafna. Istrina. Darba, għaluli wkoll b'din l-istorja li meta kont għadek ġurnalista mal-wan kont mort tagħmel intervista ta' ċirku partikolari. U ġara xi ħaġa partikolari wkoll. X'kien ġara? Da jiena meta kont il-wan kont ħafna kontra ċ-ċirkli tal-annimali. U kien hemm dan iċ-ċirku partikolari, ċirku wieħed naħseb kien jiġi da żmien, u qaluli isma' fil-miliet mur għamel intervista hemmhekk għamel feature insomma hemmhekk għal fuq l-aħbarijiet u jiena vera kont ħammur b'nofs qalb hemmhekk. U malli tħalt mill-ewwel bdejna kien hemm u bdew juruna hekk kien hemm dal il-jumfant l-ewwel qabad jixrob li l-maw bes u fuqi. Il-laħwa, u inti rrit t-mur t-tamber fiċer minn emmek, ġifiri sewa. Għadik bdejna. Imma mbaħt t-tini wahda, għaluli idħol fejn il-jun, fil-gadġa fejn il-jun, kienem minn jħossibu miegħu. Għaluli ħalli namlu intervista minn emmek. Sewa. U dak il-ħin ma rajtix ta' periklu, jena daw kien vera jisuqattuż kbir daqskemm kemm beda jilab. U dbaxxejt jisni kokka biex nieħu l-intervista ta' minn kienet jħossibu u f'daqgħa waħda dal il-jum qam u animal art u żwiċċajt ras l-iljun ma' rasi. U għallu li don't worry insomma l-għana f'bittaljan għaz bl-Ingliski. Għallu li dak qed jilab miegħek, dak qed jilab miegħek. U nara li l-min kienet jħossib iċ-ċirku, min kien iġibu Malta, jitħaq bid-daħ, maħxie bid-daħ, ġifiri, taħġ kem kienet jitħaq, għax kien jaf li jena min ħafna kontenta b'daw iċ-ċirki u għalli naħseb anki l-annimali ħassewk. Għax jina anka t-nisab aktajda u kolla t-naqta nifsi, għasab għala n-esperienza. Imma tengod kolla xumbat marsew u xek, jew. Kollox, le, kollox marsew. U għamil ta' xorta l-intervista. Ma weġġajt. Le. Tajjeb, dak naqwa. Ajma. Vera kienet jilab, imma ma konċ ma konċ. Ma normalment jgħidu li l-annimali jħossu dak li nkunu din nħossu aħna. Forsi ħassek il-inti ma tantx konti da' kom dammek, ma nafx. Jiġifieri you'll never know. Isma, Ramona, għaddinna l-ħin aħna diġà. Malajr jgħaddi. L-ewwel qed nixtieri ningrazzi aktar li nqajt l-istedina tiegħi, grazzi wkoll tax-xogħol li tagħmel għax naf li taħdem ħafna. Naqas daqsxejn imma tax qaluli taħdem wisq ma doffi. Ħankun qed intik daqsxejn rigali wkoll Ramona bħala ringrazzjament tal-li inaqat miegħi hawnhekk fl-istudio. Grazzi għal Poland Waters għandek Viva Cereal Snacks Hazelnut u Chocolate Cream Filling, għandek ukoll ktieb grazzi għal Horizons, pjanta minant l-Innovative Greens u għandek ukoll selezzjoni ta' fuqja minn fejn tażel ta' ditta Pari dejjem grazzi għal Poland Waters. Illum ħanoffrilek rem jew ir-Romantic Glamour jew inkella Romantic Princess. Ma tantx ħossni princess ma la. Romantic Glamour. Mela, Romantic Glamour hija tiegħek, grazzi mill-ġdid. U ovvjament jiena wkoll nirringrazzja lil dawk li dejjem jieħdu ħsiebi f'dan il-programm għal Xari, grazzi lil Hair by John Nocazzo Pardi, Liz minn Bat Wellness Studio, għal kura ta' wiċċi bi prodotti dermalogika, grazzi lil Shikmed, Makeup Factory by Diane Nikolic, Vigo Menzwer għal Xari u lil Matteus Grasso minn A New Better Life li juħsieb il-fiżika tiegħi. Grazzi ħafna tal-inqattu magħna, jiena dejjem narakom.
wara l-aħbarijiet ta' 7:30 hawnhekk fuq Wan. Il-lejla t-tajba. Dan il-programm ġim wassal lilkom minn